Kif ma jistħix, ħallina bikwietna aħna naħdmu bil-sinna barra. Din kienet ir-reazzjoni tal-ħaddiema tal-Gvern wara li l-Prim Ministru Robert Abela iddeċida li jattakka lil dawn l-impjegati taċ-ċivil, dan meta waħħal fihom għat-telfa elettorali. Issa, dak l-impenni qed jurih kulħadd imma d-domanda li nixħet il-qudiem jiena. U dak li ma jidux biss għal min qiegħed fit-top tier bħali, għax hemmhekk nara grupp ta' nies li qed jaħdmu u sodisfat ħafna bil-ħidma tagħhom u bl-impenn, dedikazzjoni, imma mbagħad meta tibda niżel iktar l-isfel. Kull min huwa fl-istruttura tal-Gvern mhux qiegħed hemm għal kuxi ġobb, u dan il-messaġġ li nibagħtu ċar. Min qiegħed għal dak it-tip ta' xogħlijiet, min għada jieħu deċiżjoni li miegħu innifsu qabel ma tiġi sforzata fuqu. Semmih minn għawdex li ċempel fuq Net FM qal li ma jistax jifhem kif il-Prim Ministru spiċċa jdawwar il-kanuni fuq il-ħaddiema tal-Gvern waqt li hu qed jibqa' jiddefendi lill-eks ministri li kienu tħanżru. Kif ma jistħix jiġi jgħid li qed iwaħħal fil-ħaddiema tal-Gvern li tilef dik il-maġġoranza kollha li kellu il-veru tal-mistħija. Nesada il-ħnisrijiet li għamel u li għamlu l-ministri tiegħu. Il-tim ta' Robert Abela kien wieħed ċar li bla dubju weġġa lil ħafna impjegati li jaħdmu mal-Gvern kif ukoll l-raba tagħhom. Jew kulħadd se jiġbed ħabel u jżomm ir-ritmu tal-qed inżommu aħna. Semmi ieħor ta' Net FM qal li l-Prim Ministru aħjar ikellem lill-Kummissarju tal-Pulizija u lill-Avukat Ġenerali milli attakka lill-ħaddiema tal-Gvern. Il-ħaddiema tal-Gvern qed iwaħħal jien iktar inteħpar għajma l-Kummissarju ħajibda jagħmel xogħlu u l-leġi u dawk il-ħniżrijiet li nqabdu fiċ-ċat kulħadd jitħanżer u tieħu xi 90,000 żieda fis-sena. Persuna oħra qalet li hija urtata immens li Robert Abela waħħal fil-ħaddiema tal-Gvern u qal li tilef il-voti minħabba fihom. Din l-istess ħaddiema li taħdem mal-Gvern tajt lill-Prim Ministru biex jara kemm daħħal nies mal-Gvern mhux kwalifikati. Għax ma jgħidx l-kwantità ta' nies pożi li daħħal mal-Gvern. Illi min hemm antik jibqa' l-sinu barra ma jistax ileħħaq għax min daħħal mela jidher kbir, inflated. Però sugu m'hemmx ta' kwart minn dak l-ammont li hemm għax daħħal ħafna positions of trust. U ħadd daħħal ħafna pożi u xenati li ma jagħmlu xejn u l-ħaddiema l-antiki jridu jlaħqu ma' kollox. Li ħallina l-sinna barra. Il-sinna barra u nafx ngħidlek Indri għax waħda minnhom. Marija Borċ għal Net News.